Peta wieġeb. Isimgħu mela dar David. Mhux biżżejjed għalikom li tkiddu lill-bnedmin biex issa se tkiddu lill-Alla tiegħi? Għalhekk is-sinjal se jagħtihulkom Sidi stess. Araw, ix-xebba titqal u tilet iben u semmieħ Emanuel. Il-kelma tal-mulej. Araw, ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Flimkien? Araw, ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Tal-mulej il-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija. Għax hu fuq l-ibħra waqafa u fuq ix-xmajjar fis-sot qiegħda. Flimkien? Araw, ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Min jista' jitla fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu idejh indaf u qalbu safja? Min ma jagħtix ruħu għal fruqa? Flimkien? Araw, ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla, is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek, Alla ta' Ġakob. Flimkien? Araw, ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. O muftiħ ta' David li tiftaħ bibien is-saltna ta' dejjem. Ejja ħa toħroġ lill-bniedem mill-jasar u tlam tal-ħabs. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Fis-siċċar l-abbat l-Anġlu Gabriel f'belt tal-Galilija jisema Nazaret, anċebba marsa ma' raġel jismu Giuseppe mid-dar ta' David. Di xebba kien jisimha Marija. L-Anġlu daħal għandha u qalilha slim għalik mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek. Jitħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejn u bejn ruħha se qatt tfisser din it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha tibżax Marija x'insib grazzja quddiem Alla. Ara inti se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u semmih Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ bil-loli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-Anġlu kif ikun dan la darba ma narafx raġel. Wieġeb l-Anġlu qalilha l-Ispiritu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħed id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwielet minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Ara l-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xuħita wkoll nislet iben fil-ġuf. U ġan da 6 xhur dik li għaliha kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal għax Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija, ara jiena il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek u l-Anġlu tela minn qudiemha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ara inti se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u semmih Ġesu. Dan huwa il-kliem tal-Anġlu Gabriel il-Marija f'din is-silta li għadna kif smajna mill-Evanġelju skont San Luqa. Hija l-ġrajja meta l-Anġlu jidher il-Marija u jagħmilha din l-istedina biex hi ssir Alla. U narawha din propju ftit ġranet qabel ma niċċelebraw it-twelid ta' Ġesu. Huwa interessanti fil-fatt illi ftit ġranet qabel it-twelid
aħna qegħdin hawnhekk naqraw il-ġrajja ta' tnissil. Hemm rabta bejn it-tnissil ta' Ġesu u t-twelid tiegħu li niċċelebraw ftit ġranet oħra. U din ir-rabta hija rabta importanti ħafna. Għaliex meta Ġesu tnissel fil-ġuf ta' Marija, hemmhekk bdiet il-ħajja tiegħu. Hemmhekk daħal fil-ħajja tal-umanità. Dil-ġrajja illi semminna t-tnissil qed turina il-Ġesu għadu propju fl-ewwel waqt. Meta kien ftit ċelloli. Imma kien diġà Ġesu. U jkompli jiżviluppa fil-ġuf ta' Marija mill-ftit isiru iżjed ċelloli u jitwielet imbagħad tarbija. Kemm sabiħa meta naraw propju viċin tal-twelid tiegħu din il-ġrajja ta' tnissil biex tifhmu dejjem ir-rabta kbira li hemm bejn it-tnissil il-bidu tal-ħajja umana u t-twelid meta mbagħad il-ħajja tidher u hemmhekk jaraw it-tarbija Marija u Ġuseppi. Ħanħarsu lejn Marija f'din il-ġrajja. U hemmhekk il-Marija narawha persuna ta' fidi kbira l-ewwel nett. Il-fidi tagħna għaliex hawnhekk meta derilha l-anġlu hi kellha diġà pjanijiet oħra, ħsibijiet oħra għall-ħajja tagħha. Imma li għamlet kif għarfet li dan hu l-messaġġ minn Alla, anki jekk ma fehmitx kollox, u żgur ma ratx minn qabel dak li se jfisser, imma fetħet qalbha għal din ir-rieda ta' Alla. U qalet jiena il-qaddejja tal-mulej isir minni skont kelmtek. Għedet il-fiduċja tagħha fil-kelma ta' Alla. U hekk baqgħet tgħix ħajjitha kollha. Mara ta' fidi kbira. Fidi li mexxieta fi żminijiet diffiċli li għexet. Għaliex kull waqt ta' Marija fil-ħajja tagħha dejjem narawha bi sfidi kbar għall-fidi tagħha. Marija hija wkoll il-persuna tat-tama, tama nisranija, għalhekk ngħidulha aħna it-tama. Għax verament hi għarfet illi t-tama nisranija mhix sempliċement xewqa li jkollok imma tibqa' inċert, dubjus, bħalma kultant nużaw aħna dil-kelma it-tama. Imma t-tama nisranija hija mibnija fuq l-imħabba ta' Alla illi hija ċerta. U mibnija fuq il-weda ta' Alla illi isseħħ. Il-kelma tiegħu li qatt ma tqarraq bina. U narawha Marija din it-tama nisranija mill-bidu tagħha stess hawnhekk mill-ewwel rakkont fejn tidher Marija u tibqa' hekk sal-aħħar. Fil-fatt ara it-tama kbira tagħha. Meta nanġu hawnhekk għalilha fuq Ġesu u għalilha isimgħu l-kliem tiegħu. Ikun kbir, jissejjaħ bil-loli, il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru. Isaltan għal dejjem fuq dar Ġakobb, ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu.
Dan kollu li Marija semet mill-anġlu fil-fatt ma ratux daqshekk ċar fil-ħajja tagħha. U ratu inqas ċar fl-aħħar meta Ġesu kien imsallab. Għax dan kollu li għawaw minn barra ma kien jidher xejn minnu, imma kellha din it-tama nisranija fil-kelma ta' Alla li seħħ li ma tqarraqx u żmien ta' raġun. Marija hija wkoll il-persuna ta' l-ikbar mħabba kbira, l-imħabba. Illa għaliex hawnhekk tgħid jiena l-qaddejja tal-mulej. Imma kellha dan is-sens ta' servizz, ta' mħabba kbira lejn Alla li qed tagħmlu b'imħabba kbira lejn Alla li mbagħad urieta din l-imħabba fl-imħabba lejn l-oħrajn. Fil-fatt, hemm rabta kbira bejn din is-silta meta l-Anġlu Gabriel jidher il-Marija u jħabbrilha dan il-pjan ta' Alla u jitaċċetta kif tgħid ara jiena l-qaddejja tal-mulej twieġeb din l-imħabba għall-imħabba tal-mulej x'tagħmel. Eżatt wara tmur tiġri tħaffef lejn il-qariba ta' Elisabetta. L-imħabba lejn Alla li mbattu ruħha fl-imħabba lill-oħrajn. Għalhekk Marija hija l-isbaħ eżempju tal-fidi, tat-tama, tal-imħabba. U nixtieq li nitolbuha llum l-ewwel nett nitolbuha li aħna dejjem napprezzaw u nogħżu l-ħajja bħalma kienet tgħożha hi. U l-ħajja kollha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha kif smajna hawnhekk f'dan ir-rakkont sa tmiem naturali tagħha. U li ngħixu din il-ħajja bl-istess spirtu tagħha, ġifieri bil-fidi, bit-tama u bl-imħabba. Resqu it-talbiet tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira li dejjem jagħtina dak li huwa taġid għalina. Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej li aħna nħarsu lejn din l-om li inti tajtna Marija minna nitalmu tassew kif nissaħħu fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu mulej għal morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u għal dawk li qed jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitlob ukoll għal dawk kollha li qegħdin fil-faċilità korrettiva ta' Kordin fil-ħabs biex il-mulejja tihom l-għajnuna li għandhom bżonn anki ħalli huma dejjem jarfu li huma għandhom din is-sejħa minn Alla li tad-dinjità rispett lejn id-dinjità tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi f'tant pajjiżi fejn hemm konflitti u l-ġlied għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mill-idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulejli nis-sagrifiċċju li ma bħalu li sejrin nofrulek biex bis-sem tagħna f'dan il-misteru nirċievu dak kollu li nistennew u li b'fidi kbira nittamaw li jingħatalna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-Verġni stennitu bl-akbar għożża, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal, u qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nistru nitolbu nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli mat-troni mad-dominazzjonijiet mat-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għatinina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Giusepp, mal-Apostol Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum. Affrinna dnubietna bħalma naffru l-minu ħati għalina, u la daħħalniex fil-ġrib, iżda ħlisna bid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Tiegħek mulej ħares lilna li inti titma' bl-ikel tas-sema biex ingawdu l-frott tal-misteri tiegħek u nitennew fis-slim tas-sew bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr l-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Nixtiequ nafżawkom li bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tbieħ id-djarju għas-sena d-dieħla kif ukoll notebook li jista' jintuża minn sena l-oħra. Biex tixtri l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208 mit-2 sal-ġimgħa
bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. We three kings of Orient are, bearing gifts sweet rivers afar, field and fountain, moor and mountain, following yonder star. Born a king on Bethlehem's plain, gold I Noffru dan ir-rożarju illum għal dawk kollha li qegħdin fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u faċilitajiet oħra fejn mulejja tihom l-għajnuna biex jgħixu dan iż-żmien tal-miliet bħala żmien speċjali ta' mħabba kbira ta' Alla għalihom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-tana ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina li inti omna għalik jismat tal-tana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tieni saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna tnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina li inti omna għalik jismat tal-tana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbattija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiri saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزنا ta' kuljum matina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammin. Slim għalik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fost il-nizam berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtan ammin. Slim għalik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fost il-nizam berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtan ammin. Slim għalik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fost il-nizam berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtan ammin. Slim għalik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fost il-nizam berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtan ammin. Slim għalik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fost il-nizam berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtan ammin. Slim għalik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fost il-nizam berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtan ammin. Slim għalik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fost il-nizam berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtan ammin. Slim għalik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fost il-nizam berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtan ammin. Slim għalik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fost il-nizam berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtan ammin. Slim għalik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fost il-nizam berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtan ammin. Gloria lil-Missiru lil-Ibnu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammin. Marija Santissima orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minna tal-infern. Ħuġġana kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammin. Slim għalik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fost in-nizam berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtan ammin. Slim għalik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fost in-nizam berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtan ammin. Slim għalik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fost in-nizam berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtan ammin. Slim għalik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fost in-nizam berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtan ammin. Slim għalik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fost in-nizam berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtan ammin. Slim għalik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fost in-nizam berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtan ammin. Slim għalik Marija bi grazza memrija mulejmija kim berkinti fost in-nizam berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtan ammin.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twelet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrina dobietna ħarissa minnata l-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-reba misterju ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tieni saat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkanti fost in-nisa berek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twelet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrina dobietna ħarissa minnata l-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misterju ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib wara 3 sija tal-agonija miet. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tieni saat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna drubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa berek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera bih kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lejna dawk l-għajnin tiegħek tal-ħnina urina wara dan t-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġin Marija. Skont il-femma tal-Papa Missina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubidna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifu lilhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna għalina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna għalina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna għalina. Trinita Qaddisa Alla wieħed. Ħenna għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina.
Farax tal-imniktin, Itlob għalina. Għajnuna tal-insara, Itlob għalina. Sultana tal-anġli, Itlob għalina. Sultana tal-patriarki, Itlob għalina. Sultana tal-profeti, Itlob għalina. Sultana tal-apostli, Itlob għalina. Sultana tal-martri, Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-verġni, Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rosario Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-familja, Itlob għalina. Sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruftanna li tneħħi drubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruftanna li tneħħi drubiet tad-dinja, Isma'na nitolbuk mulej. ħaruftanna li tneħħi drubiet tad-dinja. Henna lina Itlob għalina għaddisom Malla, biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tijek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħolalina fit-taqbida kun intlajnuna tana kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u rus tal-Verġni Marija li kan lafdalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċa tagħha miegħek Kristu trawem bħala raġel adult u mqaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja għalanna grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluqtu li jistaħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija, Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.